Billi ngħid grazzi lill poplu ta' Raħa Ġdid, sija Laboristi u sija Nazzjonalisti. Il-bieraħ wera l-poplu ta' Raħa Ġdid li jrid il-pożittività. Dawn l-4 snin li għaddew kienet leġislatura b'ħidma, enerġija pożittiva, tajna riżultati u n-nies tatna iktar, tatna riżultati biex inkomplu wettqu. Flimkien ħankomplu wettqu dak li bdejna wettqu 4 snin ilu. Minn hawn irid ningrazzja l kulħadd, qabel xejn irid nirringrazzja lill-kunsilliera li ġew eletti, lill-Kunsill ġdid. U rrid nirringrazzja għal dawk li ma ġewx eletti, speċjalment li sħabi li ħadmu miegħi tul dawk l-4 snin u anke qabel. Minn hawn ngħidilhom grazzi, il-bib tiegħi kien miftuħ ħajbqa' miftuħ u nagħlaq billi ngħid il-poplu ta' Raħa Ġdid għandna 5 snin sbieħ, għandna futur sabiħ, ejjew inkomplu nuru l-pożittività u nuru li aħna poplu wieħed. Raħa Ġdid jiena min-naħa tiegħi nixtieq ngħid kelli voti min-naħa tal-Partit Laborista u anke min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. U dik xi ħaġa pożittiva li naħseb jiena iddaħħallek responsabilità akbar li tittati aktar milli tkun tajt. Jiena lest bħalma mill dawk l-4 snin tajt l-enerġija kollha tiegħi, ħini kollu għall-lokal u għal dawn il-5 snin hekk il-bambin irid jagħtini s-saħħa hekk ħanerġa' nagħmel.